Gvern ġdid nazzjonalista se jkompli inċentiva n-negozji sabiex pajjiżna jkollu ekonomija aktar b'saħħitha. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt żjara li għamel lil ħaddiema tal-kumpanija Attardent Co fil-Marsa, kumpanija li timporta il-prodotti għas-suq lokali. Wara li żar lil ħaddiema il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqa ma' tmexxija tal-kumpanija fejn flimkien iddiskutew l-isfidi li affaċċjaw fin-negozji tagħhom u t-tip ta' policies li jistgħu jappoġġjaw aħjar intrapriżi Maltin immexxija mill-familja. Huma ddiskutaw ukoll l-ekonomija l-ħadra u l-potenzjal akbar ta' Malta biex taġixxi bħala ċentru loġistiku. Tema oħra li tqajmet kienet jekk Malta bħalissa għandix sigurtà alimentari biżżejjed u li ma' miżuri oħra jistgħu jittieħdu sabiex jissaħħaħ dan is-settur. F'kumment li tal-Net News Elix Borg semma il-modi ta' kif gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed itaffi l-piżijiet fuq il-kumpaniji lokali. Badna kemm żorna negozju blegat Malti li qed jirnexxi u kabbar u diversifika f'diversi setturi Attardent Co fejn iddiversifikaw fil-loġistika, għandhom l-ikel, għandhom anke l-enerġija li hija xi ħaġa pożittiva ħafna li tara d-diversifikazzjoni u li kumpanija qed tagħmel daqshekk suċċessi f'diversi setturi importanti ħafna. U rewna l-sfidi illi qed jaffaċċjaw, sfidi li bir-rieda politika tajba kapaċi nindirizzaw u kapaċi ngħinu il dawn in-negozji jkomplu jinvestu, jkomplu jitkatru, jkomplu jikbru biex fl-aħħar mill-aħħar verament ikollna ekonomija ta' kwalità u iktar flus fil-but ta' negozji Maltin u tal-familji Maltin kollha. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Yves Borg Bonello, Ryan Kallus, Jerome Caruana Cilja u Ivan Castillo.